Għal-Partit Laburista dawk tal-24 ta' Mejju huma elezzjonijiet għat-tela, iżda l-Prim Ministru Joseph Muscat għandu l-fiduċja li tista' terġa' tinkiteb l-istorja u qal li ma jiddejaq xejn li l-poplu jiġġudika lil dan il-gvern għax wetta dak li wieħed u qal dan waqt il-programm min-naħa l-oħra. Il-Prim Ministru semma kif il-waqt li l-gvern qed jadotta stil ġdid ta' kif issir il-politika bħalissa hawn minnu imweġġa. Sostna li kull każ se jiġi indirizzat bħalma qed ikunu indirizzati il-problemi tal-pajjiż. Meta tkellem dwar l-għażla ta' kandidati fih dan il-Partit Laburista għall elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew qal li hemm varjetà b'talent u kompetenza kbira. Fil-programm kien mistoqsi wkoll dwar il-possibilità li ċerta droga f'ammonti żgħar tkun dikriminalizzata. Dwar dan wieġeb hekk. L-ewwel ma kkonsultajna u ma tkellimna man-nies illi qegħdin jaħdmu fir-riabilitazzjoni. Ġifieri mal-organizzazzjonijiet bħal Caritas. Li jarawhom ta' kuljum dawn. Li jarawhom ta' kuljum. U ġifieri meta ħanku qegħdin noħorġu bil-proposti tagħna u l-proposti ħajkunu għad-diskussjoni, ġifieri mhux ħanaqbdu naqtaw iż-żar, dan ngħidu isma' aħna nixtiequ nagħmlu hekk. X'jaħsbu n-nies? Fil-waqt li tkellem dwar kisbiet tal-Gvern, il-Prim Ministru Muscat tenna li kull ma wieħed fil-programm elettorali se jwettqu u li jagħmel dak li jemmen fih. Żied li meta jiġi biex jieħu deċiżjonijiet ma jibżax li joħodhom u qatt ma jastjeni bħalma għamlet l-Oppożizzjoni Nazzjonalista. Dwar il-kritika min-naħa tal-Oppożizzjoni dwar ix-xogħol u l-klassi tan-nofs, il-Prim Ministru qal: Il-middle class hija fost l-iktar li gwadanjat bil-kontijiet tad-dawlu tal-ilma. Il-middle class diġà naqqasnija l-income tax ħaġa li ma wedniex imma naqqasnija fl-ewwel budget tagħna u hemm ħafna miżuri oħra qed gwadanjat miċ-child care b'xejn, qasem dubju li l-middle class ħadkun fost l-iktar li gwadanjat minna nkoll. Intant fl-intervista spikka wkoll id-diskors ta' kuraġġ tal-Prim Ministru Muscat. Jien qiegħed biex verament nagħmlu xi ħaġa ġdida minn dan il-pajjiż. Ma fil-waqt li nagħmlu dan kollu mhux ħanejt isma' qed nagħmlu xi ħaġa pjana l-pajjiż qed inbidlu l-pajjiż u ħaninsew in-nies. Għalija l-pajjiż magħmul min-nies. Wasalna għadna ma wasalniex. Naħseb li ninsabu fid-direzzjoni tajba. Illi ngħid huwa tuna l-kuraġġ, tuna aktar kuraġġ anke bl-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew tal-24 ta' Mejju billi toħorġu tivvotaw għal kandidati kollha tal-Partit Laburista biex inkunu barra li qegħdin immexxu l-pajjiż fid-direzzjoni tajba nindirizzaw l-issues ta' kull persuna.